Nisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Nagħmlu t-tifkira ta' San Martin Isqof ta' Tur. San Martin twilet ġewwa familja pagana. Imma meta l-mulej jitfajna fuq xi ħadd, daw jikkopera miegħu jagħmel il-mixja li l-istadina jagħmlilna l-mulej. U propju kien fl-armata Romana, però ta' 18 sena fehem li l-mixja tiegħu hija mixja nisranija u għalhekk ġemammet il-mamulija mqazza. Beda l-mixja tiegħu allura fil-ħajja tal-Knisja, fil-ħajja tal-fidi. U hemmhekk għaraf ukoll is-sejħel tagħmillu l-mulej li mhux biss sar qassis naturalment, imma sar Isqof. Il-ħidma tiegħu sfiqa, ħidma tiegħu mimlija ħeġġa għall-irwieħ, ħidma mod partikolari illi iżomm il-kleru maqgħud mal-komunità nisranija biex verament il-kleru jagħti kun ta' eżempju ċaru qawwi tal-imħabba kbira il-mulej Ġesu għandu lejna. Barra dan l-aspett Martin ukoll jagħmel attenzjoni kbira lejn il-foqra, lejn il-batut, għal minnu fil-bżonn. U jgħallimna ħafna San Martin li hija dimensjoni tal-mamlin tal-insara b'mod partikolari li aħna naħsbu minnu fil-bżonn. Fil-qrib tagħna anke dak li l-bogħod minna. U lek ħalatu tal din l-Ewkaristija, ġalbu maħfra l-mulej tad-ġifija u n-naqasijiet tagħna se noffruha għar-Roħ Klement u Nikolina Bajjada. Nistqar Alla li jista' kollox, likom ħuti, jiena nibt ħafna, bil-ħsieb, bil-kliem u bl-għamin, mill-li ħallejt mirijieti, tijatijaj, bl-akbar tijatijaj. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġi, l-anġli u l-qaddisin kollha, lilkom ħuti, tolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna rinalla li jista' kollox, jaħfrilna d-nubietna bi wassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, Isqof San Martin, ħajtu f'mewtu, faħħar il-kobor tiegħek. Ġidet fi qlubna l-ġubijiet tal-grazzja tiegħek biex l-ħajja u lanqas il-mewt ma jaslu biex jifirduna minn imħabtek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla, bi kif jissaltan l-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani, Eżis, selluli għal Priska u Akwila li ħadmu miegħi fi Kristu Ġesu, għax huma wkoll issugraw ħajjithom għalija biex isalvawni. U mhux jien biss għandi għax nirringrazzjahom, iżda wkoll l-knejjes kollha tal-Ġentili. Inselli wkoll għall-Knisja li tiltaqa' f'darhom. Sellu għal Apenetu, il-maħbub tiegħi, l-ewwel frott għal Kristu fl-Asja. Sellu għal Marija li tħabtet ħafna għalikom. Sellu għal Androniku u Ġunja, kraba tiegħi u priġunieri miegħi, magħrufa fost l-Apostli u li jemmnu fi Kristu qabli. Sellu għal Amplijatu, il-maħbub tiegħi fil-mulej. Sellu għal Urbanu li ħadem magħna fi Kristu u Staki, il-maħbub tiegħi. Selmu lil xulxin bewsa qaddisa. Il-knejjes kollha ta' Kristu iselmulkom. Inselmilkom jiena Terzju li ktibt dil-littra fil-mulej. Iselmilkom Gaju li laqa mhux biss lili imma il-Knisja kollha. Iselmilkom Erastu l-amministratur tal-Belt u Kwartuħuna. Lill-Alla li għandu l-qawwa li jwettakkom fl-Evanġelju li nħabbar jien u nxandar lil Ġesu Kristu skont ir-revelazzjoni tal-misteru li kien moħbi fis-skiet tal-eternità.
Lil dan Alla li issa irrevelanna dan il-misteru u warfu l-ġnus bil-kidba tal-profeti skont l-ordni tiegħu Alla ta' dejjem biex iwassalhom għal ubbidjenza tal-fidi. Lil dan Alla waħdu fl-erf il-glorja għal dejjem ta' dejjem b'Ġesu Kristu. Amen. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla. Salm responsorjali ngħidu flimkien. Mulej imbierek ismek għal dejjem ta' dejjem. Mulej imbierek ismek għal dejjem ta' dejjem. Kuljum irrid imbierkek u nfaħħar ismek għal dejjem ta' dejjem. Kbir il-mulej ta' min iffaħru bil-bosta, bla tarf il-kobor tiegħu flimkien. Mulej imbierek ismek għal dejjem ta' dejjem. Nisel lin-nisel isebbaħ emilek u s-seta tiegħek ixandru. Il-ġmiel u l-kobor tas-sebħ tiegħek iħabbru u fuq l-ġubijiet tiegħek jitħattu flimkien. Mulej imbierek ismek għal dejjem ta' dejjem. Kull ma għamilt irodlok ħajr mulej, iberkuk il-ħbib tiegħek kollha. Is-sebħ tas-saltna tiegħek ixandru, fuq is-seta tiegħek jitkellmu flimkien. Mulej imbierek ismek għal dejjem ta' dejjem. Inkomu bil-wieqfa. Alleluja, alleluja, alleluja. Ġesu Kristu għat li kienani ftakar minħabba fikom sabiex intom tistanu permezz tal-fakar tiegħu. Alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari l-Evanġelju skont San Luqa. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: għamlu għalikom infuskom ħbieb taqleħ il-ħżunija, li meta jonqoskom jilqgħukom fl-arejjex ta' dejjem. Min fidil f'ħaġa tas-sew żgħira fidil ukoll fil-ħafna. Min diżonest f'ħaġa tas-sew żgħira u diżonest ukoll fil-ħafna. Jekk mela ma wrejtux ruħkom fidili fil-qleħ il-ħażin, min se jafdalkom il-ġid veru? Jekk ma wrejtux ruħkom fidili dak li juta ħadd ieħor, min se jagħtikom dak li jutakom? Ebda għaddej ma jista' jaqdi żewġ sidien, jew ikun jobgħod il-wieħed minnhom iħobb il-ieħor, jew jintrabat ma' wieħed u jistmell lill-ieħor. Ma tistgħux taqdu lill-Alla u l-flus. Il-Fariżej li kellhom reba għall-flus, li sa moħħ dan kollu qabdu jiddieħku bih. Iżdu qalilhom: intom dawk li tagħmluha ta' nies sewwa f'għajnejn il-bnedmin, imma Alla qalbkom jafa. Dak li f'għajnejn il-bnedmin hu kbir quddiem Alla u mistkerraħ. Il-kelma tal-mulej. Aħna tuġeħ illum l-isqa f'San Martin, nitolbu l-Alla meħal qatt il-Knisja tiegħu nieqsa minn rajja qaddisa u ħabrika bħal San Martin, ħalli tkun dejjem sijal ta' salvazzjoni għall bnedmin kollha. Kun mulej mal-Knisja tiegħek tul iż-żminijiet kollha u ġeddet fija l-ġubijiet tal-grazzja tiegħek bil-ħidma ta' dawk li jintgħażel bħala ministri tiegħek ħajkunu bħal San Martin kollox għal kulħadd biex jirbħu il-ħafna għal Kristu. Nitolbu. Wettak l-iskfiet u s-saċerdoti tagħna bil-grazzja tiegħek ħalli jkunu verament għalina rajja skont il-qalb tiegħek u veri assisa ta' ruħna. Nitolbu. Żomm dejjem fi ħsiebek il-poplu ta' dawn il-gżejjer biex ikollu dejjem bħala mexxejja nies li jħabirku għal ġid ta' kulħadd fid-dawl tat-tagħlim tal-Knisja. Nitolbu. Daħħal fis-saltna tiegħek tal-għena id-dar u s-slim il-ħutna mejtin kollha li fuq l-art għexu bit-tama tad-dera tiegħek fil-glorja. Nitolbu. Għamil li aħna nitalmu minn San Martin nitolbu bla qiegħda
u nħabirku bla serħan għal ġid ta' ħotna fil-bżonn nitolbu. Ixra nitolbu wkoll għax-xita tant meħtieġa biex il-mulej jenna jipprovdilna dan il-mezz hekk ta' għajxin li permezz tiegħu aħna inkomplu l-mixja umana u spiritwali tagħna. Nitolbu mulej Alla tagħna ġedded fina l-ġubijiet tal-grazzja tiegħek biex bħal San Martini ma jkidna qatt ix-xogħol tas-salvazzjoni tal-irwieħ ma nwettqin bil-għanuna tas-sema ma nieqfu qatt inħabirku għall-bini tal-Knisja fid-dinja. Bi Kristu Siedna. Mirek il-mulja tal-ħorin kolletan il-ħobs il-nafrulek, frotto l-arti xoll bnidem, minisir għalina il-ħobs tal-ħajja. Birek int mulja tal-ħob tal-limit edin nafrulek, rotta d-dili u xoll bniedem, li bnisir għalina il-xorb tar-roħ. Jitolbu ħuti biex sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla il-missier li jista' kollox. Għaddes mulja Alla dawn l-offerti bil-ferħ ta' qalbna qegħdin nagħmlulek illum ġeħ San Martin watina li permezz tagħhom nibqgħu dejjem mixja bit-triq it-tajba sew fil-għena u sew fit-tiġrib. Bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom. Nerfaw l-ubla l-fuq. Nizzukħaj l-mulej Alla tagħna. Sew xira tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inraddulek ħajr bi Kristu Siedna. Biex timla bil-ferħ il-Knisja tiegħek, tifkeda San Martin, itqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, saħa fil-erf bit-tagħlim li xandar u tilqa' bil-qalb lit-talb li jagħmillek għal ħarsin tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġlu l-qaddisin kollha ntenkludu ta' tifħir u ngħidu bla eda qaddis, qaddis, qaddis. Jalla tal-eżerċiti, smitu l-art il-mlija bil-glorja tiegħek. Flori tas-smawi, mirek minn ġej, fisem il-mulej, wasanna flori tas-smawi. Għaddis tas-sew int mulej, jissolek it-tifħir tal-ħarin kollu. Għax bibnek Ġesu Kristu Siedna, bil-qawa tal-Ispiritu Santu, int tagħti l-ħajja, kollox tqaddes. Tibqa' dejjem tiġbar għalik poplu biex minn taħ ix-xems sanżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejnu qudiemek b'dan l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Iċċekuntanna nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru il-ġisem u d-demm ta' Siedna Ġesu Kristu li b'kmandament tiegħu qed niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejl feħinat għalina bħal-ħobs radlek il-ħajr birek qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi
li jingħata għalikom. Dak ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' raddi l-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jxxarret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. ħabbru l-mer tiegħek mulej, xandu bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennew samma tiġi fil-glorja. Għalhekk mulej aħna nagħmlu dan, tifkira tal-passjoni li bija ibnek fdina, tal-qami mitluq gloris tiegħu fis-sema, aħna qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħu, raddi l-ħarna f'dan is-sakrifiċċju ħaj u qaddis. ħares nitolbuk l-offerta tal-Knisja tiegħek, għaraf fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha li terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna se nissaħħu bil-ġisem u d-demm ta' ibnek, nimtlew bi-Spiritu Qaddis tiegħu, kun ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li għamilna offerta tibqa' dejjem quddiemek biex ikun nistgħu nisbu l-wirt mal-Mażulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, ma' San Martin, mal-Apostoli Marti Glorjusi tiegħek u mal-qaddisin kollha, kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wetta fil-fidi fl-imħabba l-Knisja tiegħek timxi tagħha fid-dinja. Għaddejt tiegħek il-Papa Franġisku, is-Softan Anton, tisfiż il-Ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Jilqa' bit-tieba it-talb ix-xewqat ta' din il-familja li dritta tinġabar madwarek. Għadel mis-silħar kollha kull fejn sabu u għadhom miegħek il-koll. Ftakar il-qaddeja tiegħek Klement u Nikolina Bajjada li jogħġbok isseħħilhom għal għandek minn din id-dinja. U li kif bil-mamud jemitu f'ibnek u bħal-ibnek, ikkol f'ibnek u bħal-ibnek jirixu xtaw għal-ħajja. Ħennu kollha għal dawk kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fanittamaħna kollha naslu. Jilkol flimkien nitaxqu għal dejjem bis-seb tiegħek bi Kristu Sidna li bejn tfawwar id-dinja kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missieri li tista' kollox. Flimkien ma' l-Ispiritu Santu kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Issirna li inti fis-smawiet nitqaddes ismek, tiġi saltnata, tkun li trid inti fis-sema u fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna, ma naħfru l-minu ħati għalina, daħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Tina mit-tieba u l-ħina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub mimħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-Apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Ħadd jaslim u l-aqdar jintrid fiha, li tgħix fis-salta għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Alla
نتنخد نبيت الدنيا هنارينا نتنخد نبيت الدنيا هنارينا دانو الحرف تالا دانو اللي ينخد نبيت الدنيا حنين داوك لمستيدنا عليك لدى الحروف
Iftakru fħutna l-mejtin, għatijom mulej il-mistreħ ta' dejjem. Jistriħu fis-slim. Għatijom mulej il-mistreħ ta' dejjem. Jistriħu fis-slim. Għatijom mulej il-mistreħ ta' dejjem. Jistriħu fis-slim. Nitolbu. Sirt qalbinna mulej bis-sagrament tal-Aqda. Għamil rida tagħna tkun dejjem marbuta ma' tiegħek biex kif San Martin ingħata lilek bruħu b'ġismu, hekk kolli kollna l-ġieħ nkunu tassew għaddejja tiegħek bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Barikkom Alla li jista' kollox, l-Sied, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.